Jeħtieġ nimxu lil minn soluzzjonijiet ta' malajr għaliex pajjiżna jeħtieġ viżjoni fit-tul b'investiment serju. Dan kien il-messaġġ li waslet il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola waqt li kienet qed tindirizza attività li kienet organizzata minn għaqdiet lokali bl-isem From Candidate to MEP. Il-President tal-Parlament Ewropew qalet li din is-sena qed isiru votazzjonijiet importanti mal-erba' tirkejjem tad-dinja f'sena fejn rajna numru rekord ta' elezzjonijiet. Hawnija saħqet fuq l-importanza li f'dan il-proċess demokratiku kulħadd ikun involut għaliex hekk biss id-demokrazija tista' tibqa' ħajja. Roberta Metsola sostniet fuq l-importanza li pajjiżna ikollu viżjoni fit-tul direzzjoni ċara ta' fejn irridu mmorru. Hija spjegat li pajjiżna għandu bżonn investiment infrastrutturali serju kif ukoll mudell ekonomiku li verament jindirizza lis-setturi kollha. Apparti minn hekk hija ċċennat fuq il-ħtieġa li l-ambizzjonijiet taż-żgħażagħ ikunu fiċ-ċentru tal-politika bilan li kulħadd iħossu inkluż f'dak li qiegħed jiġri madwaru. Hawnhekk Metsola spjegat li l-Ewropa se tkompli toffri t-tama u l-opportunitajiet liż-żgħażagħ tal-lum kif ukoll tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Matul din l-attività kien hemm numru ta' diskussjonijiet bil-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ li kollha esprimew il-fatt li fl-elezzjonijiet li għaddew kien hawn aktar għarfien kif ukoll aktar informazzjoni dwar l-importanza li wieħed jivvota. Dan fil-waqt li semmew ukoll mir-riżultati elettorali kemm f'Malta kif ukoll f'pajjiżi oħra madwar l-Ewropa der b'mod l-aktar ċar li n-nies jixtiequ l-bidla.